Lil poplu din il-ġimgħa serraħnielu moħħu li s-sena d-dieħla wkoll ħadd tkun sena li fiha ħajkun hemm aktar ġid għal kulħadd. Hekk beda d-diskors tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika fiċ-ċentru Laburista f'Marsa Xlokk. Quddiem sala ppakkjata bin-nies li laqgħu b'entużjażmu kbir il-wasla tiegħu, il-Prim Ministru Muscat spjega kif dan il-budget li joffri tant serħan il-moħħ kien imsejjes fuq 3 prinċipji importanti li jippremja lil min hu bieżel, li joffri ġustizzja soċjali u li jassigura futur sostenibbli. Dwar l-ewwel prinċipju, il-Prim Ministru semma l-miżura ta' tnaqqis tat-taxxa fuq l-ewwel mizzija sara, miżura li kienet wegħda elettorali. Fil-fatt il-Prim Ministru ħabbar kif il-Gvern qed jaħdem fuq 65% tal-miżuri fil-manifest elettorali tal-2017. Il-manifest elettorali tagħna huwa il-pjan tagħna. Diġà bdejna naħdmu meta għadda laqqas għaddiet nofs leġislatura fuq 65% tal-punti kollha tal-proposti kollha illi ftemna magħkom. Dwar il-miżura ta' tnaqqis tat-taxxa fuq is-sara, il-Prim Ministru spjega kif fis-snin li ġejjin din ser tkompli titwessa sabiex tolqot iktar ħaddiema. Il-Prim Ministru semma wkoll kif dan il-Gvern innota żidiet fl-għoli tal-ħajja u ta' bonus ieħor lil kull familja. Dan b'differenza għal gvernijiet preċedenti li ħadu mill-bwiet tan-nies. Illum għall-grazzja t'Alla għandna l-lussu li nitkellmu fuq kemm qiegħed jagħti l-Gvern qabel konna nitkellmu fuq kemm qiegħed jieħu l-Gvern. B'referenza għal kritika mill-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru nnota kif għat-tielet sena konsekuttiva dan il-Gvern ma żiedx taxxa waħda. Dan fil-waqt li baqa' jieħu ħsieb lil ħaddiema permezz tal-introduzzjoni tat-tielet ġurnata leave u dħul tal-equal pay for equal value fis-settur privat. Dwar it-tieni prinċipju tal-ġustizzja soċjali, il-Prim Ministru semma żieda ta' 7 euro fil-ġimgħa lill-pensjonanti kollha, ma dan kollu ma waqafx hemm. L-ewwel ħaġa li qalu fuq l-internet min-naħa tal-Partit Nazzjonalista mhux biżżejjed. Naqbel magħhom, mhux biżżejjed għalhekk is-sena d-dieħla ħanerġgħu nżiduhom il-pensjonanti u s-sena ta' wara nerġgħu nżiduhom il-pensjonanti u s-sena ta' wara nerġgħu nżiduhom il-pensjonanti tagħna. Quddiem kritika mill-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru fakkar kif din kienet il-5 sena konsekuttiva li fija kien hemm żidiet fil-pensjonijiet. Dan differenza għal 25 sena ta' Partit Nazzjonalista ta' friża fil-pensjonijiet. Dr. Muscat qal li dan il-budget ser jgħin jipprovdi ġustizzja soċjali wkoll maż-żgħażagħ. Semma l-estensjoni tal-iskema tal-first time buyers u loti ta' 300 euro għal kull wilt. F'dak il-mument ta' spejjeż li ma tkunx taf x'ġejja għalik, li tkun maqbud bejn sema u ilma, li ħajtek tinbidel ta' taħt fuq ħinijiet kollox, prioritajiet kollox, il-Gvern ħassibu iva biex jagħtik xi ħaġa żgħira biex jgħinek fl-ispejjeż ta' dak il-mument. Wara li jelenka ħemel ta' miżuri, il-Prim Ministru Muscat enfasizza l-importanza tat-tielet u l-aħħar prinċipju, is-sostenibilità. Sostenibilità biex miżuri bħal daw jibqgħu rendu għas-snin li ġejjin. Dik li tfisser sostenibilità li nafu illi nifirħu miżura bħal din. Sostenibilità wkoll favur l-ambjent u t-tibdil fil-klima. Il-Prim Ministru semma l-miżuri ta' tħabbir tad-data ta' meta f'pajjiżna jibdew jiġu importati biss karozzi elettriċi u dik li se jiġi projbit il-plastik li jintuża darba. Biex grazzi għal pjan ċar ta' dan il-Gvern, dan huwa pajjiż li għandu futur mill-isbaħ qudiemu. Futur ta' serħan il-moħħ mhux biss għas-sena d-dieħla iżda wkoll għas-snin li ġejjin. Futur sabiħ li l-nies serħu moħħhom għas-sena d-dieħla minn dan il-budget u b'dak li qed jagħmel il-Gvern. U s-sena d-dieħla ħajerġgħu n-nies jserħu moħħhom għal darb'oħra. Is-sena ta' wara jerġgħu jserħu moħħhom in-nies u niggarantilkom li jekk nibqgħu maqudin kif aħna verament ħankomplu nikbru flimkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.